klieb, asafar, fnik u żwiemel kienu fost l-annimali li l-ħadd filgħodu ħonqu Pjazza Sant'Uwistin fir-Rabat waqt il-festa ta' San Anton Abbati. Din it-tradizzjoni tmur lura għal żmien il-kavallieri, tibda b'purċissjoni bl-istatwa ta' San Anton u wara jibda tberik, l-aktar waqt mistenni tal-festa. Tkellimna ma' bosta li f'din il-ġurnata sabiħa tal-ħadd irħewla lejn ir-Rabat flimkien mal-annimali tagħhom. Li ħafna żmien niġi hawnhekk jiena. Piċir bija dil-festa, tifhimni? Dak. U speċjalment għal-bejjem biex nitgħu hemm. Biex imbirek il-kelba u li għedha bħala festa bħala l-qalbi ħafna wkoll. Kull sena nġibu ħsaw. Issa laqfuaj dis-sena. X'annimalu li hu ġejt imbirku naqa'. Spikka fuq kollox l-entużjażmu tat-tfal. Biex jibirku l-annimali. ċinħob l-annimali. Ta' fissuq iż-żiemel inti ġifieri. Iwa. Nieħu pjaċir anzi. Ħafna għandna korza żgħira nsuqu hemmhekk. U hekk x'ġejt tagħmel illum? Ġejt biex imbirku forsi jressaqni aħjar. Kif jgħidu il-kelb huwa l-ikbar ħabib tal-bniedem, iżda mhux f'dan il-każ. Once li inti tibbondja magħha u dik l-ikbar waħda li jista' jkollok inti dak ir-rigal li jtuk lura u ma daw.